37% tal-ħaddiema barranin fl-industrija tal-ospitalità u l-catering diġà għandhom f'idejhom is-Skills Pass 7 xhur wara li dan daħal fis-seħħ. Dan ifisser li nataw ftit aktar minn 5,000 ċertifikat ta' Skills Pass lil dawk li jaħdmu diġà f'pajjiżna jew oħrajn li mistennija jiġu hawn tal-waqt biex tal-aħħar ta' din is-sena kulħadd ikollu tali ċertifikat fl-industrija. Dan tħabbar f'aġġornament lill-medja minn Pier Fenek, kap eżekuttiv tal-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS li qed tmexxi dan it-taħriġ u qal li l-livell miksub sissa u dak li kien mistenni, ammont li se jkompli jiżdied fi żmien li ġej. L-uptake huwa tajjeb, ovvjament issa peress li mill-ewwel ta' Jannar ġiet rikjesta bil-liġi u meta jmorru jagħmlu jġeddu single permit iridu bil-forsi jippreżentaw l-Skills Pass qed naraw ovvjament surge fin-numru li qed japplikaw għalihom li hija tajjeb. Ġifieri jien konfidenti li by the end of the year kull min jaħdem fis-settur se jkun fil-possess ta' Skills Pass. Minn din il-preżentazzjoni ħareġ li f'dan ix-xahar 93% għaddew mill-ewwel fażi. Din il-fażi tinkludi affarijiet bażiċi dwar il-customer care, il-lingwa Ingliża u anke tarif bażiku dwar il-kultura Maltija. Fit-tieni fażi li tinkludi interview one-to-one, 47% tal-ħaddiema barranin li ma jaħdmux f'pajjiżna m'għaddewx minn dan it-test. L-aktar li fallu huma fit-test dwar il-ħiliet u fil-konverzazzjonijiet bl-Ingliż. F'dan l-aġġornament ħabbar ukoll li mill-ewwel ta' Marzu li ġej se tinħareġ reġistrazzjoni ġdida għal dawk li għandhom bżonn Skills Pass iżda diġà għandhom kwalifiċi. Dawk il-ħaddiema minn pajjiżi terzi li jaħdmu jew ma jaħdmux Malta u għandhom kwalifiċi tal-Unjoni Ewropea jew tar-Renju Unit se jħallsu 225 euro. Dawk il-ħaddiema barranin li għandhom kwalifiċi minn istituzzjonijiet lokali jridu jħallsu 50 euro. Dan fil-waqt li dawk il-kandidati lokali u mill-Unjoni Ewropea u li għandhom il-kwalifiċi kollha ma jridu ħallsu xejn. Aħna nħossu li dawk li huma kwalifikati għandna nibżgħu għalihom bħala pajjiż u għandna ovvjament għal xi għax daw jistgħu jipprovdu l-kwalità neċessarja li bħala pajjiż għandna bżonn.